Ħafna u um mamħazba kif il-Pulizija mexxew bħaffa fil-konfront tal-ġurnalist Marka Milleri fil-waqt il dwar id-dil tal-isptarijiet illi xarilu ġi kundannat mill-qorti bħala fraudulenti għadhom ma għamlu assolutament xejn. Ekstar l-editur tal-ġurnal The Malt Independent li analizza l-mod kif l-Avukat Ġenerali l kumissarju tal-Pulizija kienu pronti f'temp ta' 24 sija biex ħadu passi kontra ġurnalisti li publika provi ġodda dwar il-deputat laburista Rozin Kutajjar u r-rabta li kella man negozjant Jorgen Fenek. Rabta li kienet tinkludi flejjes u rigali li jistess fi ċets ammettiet li kienet tirċivi. L-independent ta' lista sħiħa ta' kazi gravi li nżammu fuq li xkaffa minnaħat tal pulizija b'differenza l każ ta' Marka Milleri. fil fatt li editurista sħi kif fil polizija ma' użax l-istess xeffa fid-dil ta' Vital su Stewart. Il-rabta ta' 17 Black ma' kiċ kembri u Konrad Mitzi l-iskandlu ta' xiri tal Wind Farms fil-Montenegro u l-kas xokkanti ta' Jean Paul Sofija li dwaru Roberta Bela e jibqa jirrezistin kjesta publika. L-independent is-semmi u koll gbar fil-mod kif ġi trattat il-kas ta' Bernis Kassar il-wassal għal-qtil taħħa u tinsisti li kull kas għandu jiġi trattat bl-istess urġenza. Awn l-editur jajt l avukat ġenerali u l-Polizija meċċew baġla fuq Marka Milleri għalix fin nofse me reputazzjoni ta' membru tal-Gvern. Iżda jekib għajsirek l-istituzzjonijiet se jibqaw jedru fajnejn n-nis li għati proteġu l-ftit. Dan is sentiment ġi espressu kol fil-protesta li ġiet organizzata il-ġimma fil-axija fil-Belt Valletta, fejn l-istess Marka Milleri stqar illi il-Lejber ma jistax jibqa' fil-poter wara il-ħnizriet kollha illi ġew velati.